Il-Prim Ministru Joseph Muscat l-ewwel iddieħaq bil-proposta tal-Partit Nazzjonalista għall-metro u issa sentejn wara qed jgħid li għada pitada se jibda jaħseb fuq sistema tal-metro. Hekk tajt stqarrija maħruġa mill-Partit Nazzjonalista wara l-kummenti li għamel Joseph Muscat waqt il-laqgħa ġenerali annwali tal-Assoċjazzjoni Maltija tal-Iżviluppaturi. L-istqarrija tajt li l-Partit Nazzjonalista jilqa' l-aħbar li sentejn wara l-Prim Ministru ġie fi kliemu u issa qed jaqbel mal-proposta li kien resta il-Partit Nazzjonalista stess biex isir proġett tal-metro f'Malta. Dan ifisser li dak li Joseph Muscat għamel żmien prova jiddieħek bih issa jrid jagħmlu tiegħu. U dan f'paniku biex jipprova jsolvi l-problemi ta' traffiku u tal-infrastruttura li ħoloq u stess bil-politika li jkabbar l-ekonomija bil-popolazzjoni bla pjan. Ħanibdew naħsbu diġà l-istudji qegħdin f'avvanzati ħafna fuq metro system taħt l-art. L-istqarrija tkompli tgħid li għalkemm fil-budget għal din is-sena il-Gvern ma semma xejn dwar investimenti f'sistemi alternattivi għat-trasport bħal metro, Joseph Muscat issa qed jgħid li jrid jibni metro. Dan meta fl-2017 fi żmien meta l-Partit Nazzjonalista kien diġà ressaq din il-proposta huwa kien minn tal-ewwel sabiex jipprova jiskredita, però kif jgħidu better late than never li issa ħajibda jaħseb fuq metro system taħt l-art. L-istqarrija firmata minn Tony Bezzina kellim tal-Oppożizzjoni dwar it-trasport u l-infrastruttura tkompli tgħid li l-Partit Nazzjonalista issa jispera li jekk isir proġett tal-metro dan ma jkunx biss bħala skuża għal Joseph Muscat biex iġib aktar ħaddiema barranin biċ-cheap labor b'detriment tal-ħaddiema Maltin, jew biex jibqgħu jiggwadanjaw il-ftit tal-qalba b'detriment għall-investituri serji. Intant illum fl-editorial tagħha l-Gazzetta The Malta Independent tirreferi għal stqarrija oħra li għamel Joseph Muscat waqt din l-istess laqgħa dwar l-ippjanar fl-iżvilupp. X'tip ta' pjanar nista' ngħidilkom jien nemmen fih. Jien assolutament ma naqbilx mat-tip ta' pjanar illi jipprova ibassar illum dak li ħajkunu l-bżonnijiet ta' uliet u liedi 25 sena oħra. Dan minkejja li waqt l-istess laqgħa kien propju l-President tal-Assoċjazzjoni tal-Iżviluppaturi Sandro Ketkuti li stqar li dan il-pajjiż falla fl-ippjanar. Da bħala pajjiż fallejna fil-planning. Il-ġurnal jgħid li l-kwestjoni dwar din l-istqarrija tal-Prim Ministru Muscat li l-iżvilupp brata maġla ħafna li qed nesperjenzaw qed ikollu effett negattiv issa fuq is-suq tal-proprjetà u li s-settur mhux biss għandu bżonn ta' pjanar fit-tul iżda wkoll ta' soluzzjoni immedjata għal problemi li nħolqu.